Signori, akom għal-programmi ħor uh, nit ta' flusek. L-lum samr sabiex nitt mal-kap eżekutif tal-Bank of Valletta sur Kenneth Farrugia sabiex nitt fuq il-rezultati finanzjari ta' l-ewel kvart ta' s-sena. Kenneth, un unil-ek għal-program. Nsellimlek un-sellim tel tal-program. <coughs> Kenneth, minn nix għajna fej tkellimna fuq rizultati finanzjari ta' s-sena s tal ta' l-Banko Valletta. Issa għan nittkellmu fuq rizultati li ħarġu għall-ewwel kwart ta' din s-sena. Fil-fat, il-Banko Valletta għabbar profit qabel ta', ta 46.5 miljon euro għal ewwel ta' s-sena, komparat ma' 22.5 miljon euro fl-istess fl periodu ta' s-sena l-fejt Bla dubju ta' huma rizultati pożittivi ħafna l-bank, forsi tajdinna x'wassal għal din iż-żieda fil-profitt. Huma riżultati kif qed tgħid pożittivi, sodisfaċenti ħafna, isegwu riżultati li ħabbarna ftit tal ġemati lu sena li għaqgħet fil-31 ta' Diċembru tas-sena 2022. Tajjeb li wieħed ħares lejn il-profitti kif jiġu rreġistrati anke għall-benefiċċju tat-telespettaturi. Basikament għandek zewċ erjas ta' negozju li ġenera u tħul tal-bank. U wieħed minnom li u jħed ewlini u il-kamp ta' self, fej għandek il-self li jitqassam f'dak li negozji, um, dawk personali, għan individu personali li ridu jifinanzja u xiri ta' farid personali, u mbat għandek il-self għa ta' djar. <coughs> Kem tal-ewel dar kif kol ta' t-tini dar dawk primarjament huwa il-tlet areas li jkopru l-kamp tas self. un għandek u koll l-attivita dak li treasury Operations li għal-likwidita zejda li kollu l-bank li ma tissellifx, dik ovvjament il-bank għaddim fis kapitali. U ovvjament emmek il-reġistrajna em zejda għafnik bar mis-sena l-ohra il lix kif jafu t-telespettaturi fl-axħar ta' s-sena li għaddit, kif u koll fil-bidu ta' din s-sena, kienem zidiet fil-Bank Centrali Ewropej fu il-moni ta' Euro u allura dawn ħallew impatt pozittif fu l-andament taswi kapitali u l-Bank seta jinvesti din il-likwidita brati iktar uljien mill-li kien għet jinvesti il-sena li għaddiet u laħħar kamp u għal kamp tal-credit cards. Il-Bank ovvjament għandu numru ta' credit cards li ovvjament jużaw il-klienti tijow u kol fuq dak il-self li kun abbinat ma l-credit card ikun il-banku kun għanti Dak l-ewel l-ewel erja ta' business li għal l Dak li un-net interest income. Un-bat il-channel liħor u għal-net commission income. U dawnu huma ma l-attivitajiet l kolla li għamil il-bank li fuq u kollu charges fuq il li għet joffru u għet inħarsu lejn il-ħruċ ta' credit cards, il-ħruċ ta' debit cards, għet inħarsu lejn il-payment services li offri l bank għet inħarsu lejn tħul mill-investimenti li l bank joffri il-klienti tiegħu tħul mill brokerage meta jkollok klienti li jridu jixtru strumenti finanzjarji, kem bonds, kif ukoll isma smaħu l ta' Malta. U nistgħu ngħidu fil-waqt li net fi commission income baqa more less marbut ma' sena l-oħra fil level ta' inqas minn 17 miljun, kien sostanzjali fil-bucket li ieħor fin-net interest min minħabba żidiet fl-interessi li tħabbru u minħabba attività aktar attiva fil-kamp ta' swieq kapitali fil-fat biex inkompli mal-jetta jtinnet interesting kam dit b'ħamsa u 30 miljon. Forsi tajna mill-li setturi ta' negozju ġew dawn iż-żidiet fin-net interest Il-bank kompla jirreġistra żidiet ta' jgħidu ieħor 7% kemm fil-kamp tan-negozju, fil-kamp tas-self personali u fil-kamp tas-self fuq djar jihur il ir-ranges kienu f'dak il level across the board. U ovvjament dak li l-bank daħħa l-iktar tħul fuq dan is self ġdid li għamel matul matul dawn it Kenna u koll l impatt ta' self li kim marbut ma' dak li sejħu l-Eurobor li jarrata fuq l-Euro europea u billi kien hemm iż-żidiet fir-rata tal-Eurobor kif għat qabel ovvjament il-bank qed jirreġistra dħul akbar milli kien qed jirreġistra is-sena is-sena ta' qabel. Ma kenniex l-impatt ukoll ta' negative interest, jiġifieri s-sena l-oħra meta ta qabel sena ma' sena il-bank in etaħallas negative interest rate fuq mm -hmm, il-depositi mm -hmm. li kellu mal bank ċentrali u din il-reversijat il lu ruħa bank etjaqla interessi fuq il-depositi li għandu mal bank ċentrali. Mm -hmm, mm -hmm. Issa, jekk narraw, um, forsi l-andament li reġistra l-bank mitħul tal kommissjonijiet u um, tħul forsi ta' id-naftit? Ara, itħul um, diversi attivitajiet li waslu għal net commission income, kif semmejt aktar qabel. Idħul mill-pagamenti um, complies diet fil-fatt qed naraw żied iktar qawwija ta' pagamenti li tradizzjonalment kienu jsiru jew b'cash jew inkella biċċekkijiet u llum qed imorru fuq iċ-channels digitali il-facilita li l internet banking u l-mobile banking biex tamil pagamenti l-lum biex tħallas konta d-dawlu l-ilma biex tħallas pagamenti ta' terzi l-lum il-channels digitali tal-bank għandhom dik il-facilita li lum il ta' darek tistawm sakke in-nies kam minn majużo biex da' sekk attivament etna raw ta' nies nis li jużaw dawn il-channels biex jikum jistgħu jistu dawn il-pagamenti Kenna zidiet ukoll fil-kamp tal-brokerage, minħabba l-fat li matul dawn l-ħar l-ewet l-ċur ta' s-sena ħruġ ta' bonds tal-gvern u l-bank joffri dan is servizz l-klienti tiegħu. Allura kena tħul attiv f'dak il-kamp. Meta weħed para ma' s-sena ta' qabel fejn ma' kienx da' sekk attivita f'dak li nejdu l-primary market. il ħruġ ta' bonds jew isħma ġodda fuq il-bonds ta' Malta. Fil-kamp tal-investimenti ba' more or less marbut ma' ta' s-sena l-ohra ma' tanċ kienem tibdil. Għad baqan fis fissfi kapitali minħabba t-tensjonijiet ġeopolitiċi, anka minħabba l-andament inflazzjonarju, so moro l-les fl-istess level f'dak il-kamp. Issa jek fuq innaħal l-ohra l-spejjes. L-spejjes tal-operat zdidu 1.9 punt 2 miljon euro. ċu għal dan? Iż-Zieda ja marginali um, u ja komposta minn żewġ um, minn żewġ raġunijiet partikolari. u għandni żidiet statutori u reviżjonijiet fis salariu li l-bank jagħmel minn żmien għal ieħor li, li ovvjament um, u l-ispejjeż tal-bank fil-kamp tar-risorsi umani tiegħu u wkoll żieda aktar b'saħħitha fil-kamp -fil teknoloġiku. Mm -hmm. Il-bank bħalissa dej bi program ta' numru ta' inizjattivi biex jisaxħax is servizzi digitali l-klienti tiju. Mm -hmm. Biex bekk nkunu nistow nofru um, channels differenti minn fejn il-bank jistajn edha. Um, Sanib u bsaħħitna fil-kamp tal-ferat, il-lum il-bank għandu l-ikbar flit ta' branches um, f'Malta u għawdex, meta' kumparat mal-banek l-oħrajn. Pero għet nizviluppaw ukoll koll channels digitali u nwessu l funzjonalità ta' daw il-channels biex il-klienti kun jistajn edha aktar, aktar b komdu u għanna il-customer service center biex jindirizza b-mod telefonik u dawk l il-klienti jistajn kollu minn zmin għazmin. Għed nizommu bilanċ biex natu lazla tal-klient minn fejjistajn edha. Facilitajt li għamilna u li, per eżempju, fil-kas tal-branches, Mill-lum għan naċar branċiz matwar um, Malta għaw li darba fil-ġimma għet jiftu s-seba fil-ħaxija biex natu għaktar konvenjenza <tare> lil-klient biex għun jissajin edha. U għanka fil-ġranet tal-ġimma u s-sebt lill l-ansjani preferenza għet niftu għmili fil-ħodu fil u kwart biex il-klienti kollu mm. daw il-klienti kollu preferenza biex jindja għaktar malaj. Mm. Saċan da menġi reġistrat fil-depoziti u self li l-klienti fil kwart ta, ta' din is sena Eh, self kifat kien nandament b'saħħtu kiber one of fil b'7% meta nħar lejn it-tliet li semmejt qabel. Fejtħol id-depositi n andament differenti fejtħlu l-klienti personali u l-kumpaniji. Min bażikament bank bħal tagħna jisservisja numru kbir ta' klienti personali, però koll għandna numru sostanzjali ta' kumpaniji kemm huma sole traders jew small and medium enterprises jew inkella anka kumpaniji kbar fil-kamp tal kumpaniji rajna t-naqis fil-depositi li huwa uh, cyclical, iġveri nistennew u li nistenne, f-dazminijiet jem t-naqis, Primarjament iġi konna numru ta' kumpani li ħansu dividends li shareholders ta' xom fl-ewel kwarta' mm -hmm. s-sena, so konna għetni s-sena u t-naqis. Fil-kamp tal-klienti personali, malgrat li konna attivi fil-kamp tal-brokerage, meta ħarġu il-bonds tal-gvern primarjament, xorta um, r-reġistrajna zida fil-depositi. Per un-balance kanna t-naqis fil pero il-kor min fejġu il-depositi baqa fl level vera b mm -hmm. Issa li il ta l tal tal-banket jizdidu. Xandu jistennew l-azzjonisti fil għajt ta' dividend? Iva, domanda pertinenta ħafna. Naturalment, meta wieħed jagħti konsiderazzjonijiet għal l sa dividend, ikun diversi fatturi li l-bord tal-diretturi jieħdu kondizzjoni tiegħu. Fosthom ikun hemm il-ħtieġa li l-bank ikollu kapital l-lum domanda l-kapital, anka minn-regolatori, edha djem t biex ninkunu n-istoni s-servis tal-business. Il-bank meta jisellef l-klienti tiegħu kemm għal-raġunijiet personali, kem biex tagħhom truddar it jawittini dar taħħom, kem l-kommerċ biex jikabbar l business tijaw, jriti kollu kapital bizzejed biex jamel tajjeb għal-dak il-self. għal l-bank jriti ħares l-għoddim jajt kem għet jipproġetta li kun dan self u jassigura li mill profitti li qed iġenera kull sena għet iwarra bizzejed biex dak il-baket tal-kapitali mm -hmm. kompli jikber. Ikun jem l-aspettativi regolatori u koll, regolatori l-lum kifat għet jistennew li l-bank jikunu iktar prudenti u kauti biex ikunu biex meċu l-operat taħom mm -hmm. u għet jitolbu iktar kapital. Dawn huma konsiderazzjonijiet li l-bord tal-diretturi dem jihdu meta eh, jiġu biex jikonsidraw dividend. Naturalment, l-għanta l-bank li jizom bilanċ bej l-interessi tal-azzjonisti, l-aspettativi tal-regulatur u tkabbir tal-bank skont il-biznis li kunet jiproġetta li kabbar għabel ma jihua sa l-addeċizjoni bċa dividend med-dibne. Ma taġbaħna, jimperoċ taqtin saqsik il-pjanijiet tal-bank għall-ħar Fari domanda dawu pertinenta ħafna, manniċin bizie biex nifruq id-detal, pero biex nkun telegrafiku, il-bank hija ħarist li ikompli saħħa il-service li joffri l-klientiju, kemm mill-channels fiżiċi, mill-branches tiegħu, kifu ukoll mill-channels digitali u mill-Customer Service Center, namlu service kull-xar biex inkejlu l-andament tas serviz tal-bank, l tana l-inkomplu n-improvjaw il-serviz tana ġurnata b'ġurnata, ġurnata et inħarsu koll l-inkomplu kifat għabel ninvestu investu channels digitali biex inkabru l kumdita tal-klient li n eda minn daru, jew barra minn daru, mux neċessarjament imurġor fera. U dawn f'din l li li ġejna, nkunu et in-nedu kanels u funzjonalijiet digitali ġodda biex natu iktar konvenjenza tal klient